Jina inħoss li deċiżjoni għandu jħodhom il-Prim-Ministru, l-audit jista' joħroġ, jara r-riżultati tal-audit, ma mhux biss. Il-Prim-Ministru jista' jqis ukoll kif qal diġà il-kunsiderazzjoni kollha l-oħrajn. U deċiżjonijiet tiegħu joħodhom il-Prim-Ministru u jiena bl-iktar mod humli se noqgħod għal kwalunkwe deċiżjoni li jieħu l-Prim-Ministru meta jħodha. Jiet seren ħafna ma tkunx idea kemm jinseren u kuntent.